kważi bin-nofs ix-xufiera li qed jitwaqfu mill-pulizija fuq suspett ta' sewqan taħt l-effett tal-alkoħol u li jirriżultaw li fil-fatt kienu qed isuqu xurbana. Dan qalulna l-Ispettur Nikola Zvella mis-sezzjoni tat-traffiku tal-Pulizija li tkellem magħna dwar l-andament tal-ispezzjonijiet li qed isiru f'dan il-perjodu ta' festi waqt waħda minnhom li segwina mill-qrib f'San Pawl il-Baħar. L-ispezzjonijiet fit-toroq dawk magħrufa bħala road checks isiru matul is-sena kollha. Iżda f'dawn iż-żminijiet marbutin mal-festi għandek iktar ikliet, iktar festini, iktar nies idumu barra lura anki iktar karozzi fit-toroq fil-ħinijiet ta' mal-lejl bdew isiru pratikament kuljum ilhom isiru kuljum mill-ewwel ta' Diċembru biex ovvjament iżidu anki l-preżenza ta' sigurtà fit-toroq. Ġejna hawnhekk f'Kennedy Grove fejn qed insegwu ispezzjoni mixja mill-Pulizija tat-Traffiku iżda anki bis-sem ta' skwadri oħra tal-Pulizija u anki uffiċjali ta' Transport Malta biex nifhmu is-sinifikat ta' dawn l-ispezzjonijiet u allura l-importanza li kulħadd fit-triq ikun konformi mal-liġi. L-Ispettur Vella spjegalna kif il-Pulizija għandha l-poter li twaqqaf kwalunkwe vettura fit-triq wara li jkun ħareġ mandat biex isiru ispezzjonijiet fit-toroq Maltin. Dan dejjem bilan li tiżdied is-sigurtà fit-toroq kemm tax-xufiera nfushom iżda anke ta' kull min jinserta jkun għaddej fit-triq. Hawnhekk il-Pulizija qegħdin jispezzjonaw il-karozzi minħabba ksur ta' regolamenti kemm ta' traffiku u wkoll persuni li jista' jkunu kemm bla liċenzja skaduta, insurance u liċenzja l-vettura. Fost ukoll diversi kontravenzjoni relatati ma' traffiku. U ovvjament wara l-ispezzjoni joħorġu diversi charges u kontravenzjonijiet relatati. Il-Pulizija tista' twaqqaf ukoll vetturi fuq suspett ta' sewqan taħt l-effett tal-alkoħol. F'dawn il-każijiet il-Pulizija tipproċedi billi tagħmel it-test tan-nifs li jista' jirriżulta kemm fil-pożittiv jew fin-negattiv. Hawnhekk l-ispetturi nnota kif l-ewwel ġimagħtejn li bdew isiru dawn l-ispezzjonijiet kuljum tul dan l-istaġun tal-festi ġie notat tnaqqis drastiku fin-nies li qed jirriżultaw pożittivi għat-test tan-nifs. Dan anke riżultat tal-kultura li aktar nies qed jużaw taxis jew cabs meta joħorġu u jkunu jafu li se jixorbu. L-ispezzjonijiet nagħmlu fi żmien il-miliet indunajna li hemm ammont inqas ta' persuni qed jirriżultaw taħt l-influenza tax-xorb meta qed nikkumparaw mas-sena li għaddiet. Fejn is-sena li għaddiet kien hemm 50% li waqqafna u breathalyzer jirriżultaw fil-pożittiv. Din sena bejn wieħed u ieħor hemm 33% li dawk li qed inwaqqfu jsiru breathalyzer u jirriżultaw fil-pożittiv. L-ispezzjonijiet tal-vetturi u kontrolli fuq is-sewwieqa mal-lejl qed isiru kuljum f'arterji prinċipali tat-traffiku tul il-lejl kollu, bis-semm ta' diversi taqsimiet fosthom tat-traffiku, tar-Rapid Intervention Unit, tad-Distrett u tal-K9. Fil-lejl li konna maħna stajna nosservaw ukoll is-semm ta' Atos, il-kelb tar-razza Belgian Shepherd, li xam fejn kien hemm bżonn biex jara kien hemm xi drogi fil-vetturi li twaqfu. F'dawn l-ispezzjonijiet qed jassistu wkoll uffiċjali ta' Transport Malta. L-appell dejjem jibqa' biex min se jixrob f'dawn iż-żminijiet ta' festi ma jsuqx. Qed naraw li diversi inċidenti li qed isiru jseħħu minħabba tliet fatturi. L-ewwel wieħed huwa minħabba sewqan taħt influenza tax-xorb u tad-drogi fejn qed nappellaw li dawn ma jintużawx qabel ma persuna suq. It-tieni fattur huwa meta persuna jsuq bi speed eċċessiv fejn ukoll l-istess appell sabiex il-persuna jsuq iktar bil-galbu u l-aħħar fattur huwa li meta persuna tuża l-mobile phone fejn nagħmlu l-appell tagħna biex ma jintużax l-ebda apparat elettroniku waqt persuna li qed issuq.